Wara biss xarejn mit-tnedija tiegħu, kważi 10,000 anzjan u anzjana applikaw u għandhom il-passaport tal-kbar ta' Heritage Malta. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fil-Mużew Nazzjonali tal-Arti, il-Muża, fejn intqal kif din l-istatistika hija xhieda ta' kif il-viżjoni ta' Heritage Malta bilan li ttejjeb l-aċċessibilità fis-siti tagħha qed issir realtà. Maltin Awċin kollha għandhom dritt ikollhom aċċess għalih. Dan huwa l-prinċipju li nemmnu fih u nemmen li bis-saħħa ta' ħidma ma taqta' xejn qed naslu biex jekk darba kien hemm ħajt bejn il-wirt storiku u l-pubbliku, dak il-ħajt qed jaqa' ftit ftit u iktar nies qed iħossuhom jieħdu pjaċir jiġu hawnhekk fis-siti tagħhom stess. Huwa qal li l-aktar 3 kunsilli lokali f'Malta fejn saru applikazzjonijiet kienu l-Mosta, Birkirkara u Ħattart, fil-waqt li dawk f'Għawdex kienu x-Xara, ir-Rabat u l-Għasri. Saħaq kif dan il-Gvern huwa impenjat li jkompli jżid l-aċċessibilità għall-avvenimenti u inizjattivi artistiċi u kulturali b'mod li jagħmluhom aktar disponibbli għall-komunità sabiex bekk tkun aktar faċli għalihom biex jattendu. Il-programma tfal huwa varjat ħafna, pereżempju għandek laqat ma' atturi popolari jarawhom fuq television, għandek attivitajiet ta' tpinġija fejn jieħdu pjaċir jieħdu gost, għandek sensiela sħiħa ta' attivitajiet. Intqal li wieħed minn kull 10 li applikaw għal dan il-passaport bl-aħlas diġà marru żaru siti ta' Heritage Malta, filwaqt li akkumpanjawhom kien hemm b'kollox 500 żagħżugħ u żagħżugħa. Dr. Bonnici ħabbar ukoll programm ta' sajf għall-istudenti bilan li jsaħħaħ il-passaport tal-istudenti, programm li permess tiegħu studenti mill-età ta' 5 snin sa 15-il sena jistgħu jażlu li attendu għal attivitajiet differenti imtellajn fis-siti ta' Heritage Malta. Il-Ministru Bonnici tkellem iktar magħna dwar dan il-programm. Fejtlu l-passaporti għal-kbar kien hemm 10,000 applikazzjoni illi ġew prattikament minn Malta u Għawdex kollha li kien hemm diġà ammont importanti ħafna minn dawk li applikaw li diġà ġew flimkien ma' nies oħrajn biex jaraw is-siti storiċi ta' Heritage Malta b'xejn. Dawk kollha li jixtiequ japplikaw jistgħu jixtru l-biljetti mis-siti u l-mużewijiet kollha ta' Heritage Malta b'donazzjoni ta' €5. L-istudenti li diġà għandhom il-passaport ta' Heritage Malta t-timbrat kollu jistgħu jattendu għal dawn l-attivitajiet bla ħlas. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.